L-ezzenzjoni mit taxxa tal-bolla fuq xiri tal-propieta għal dawk li saru s-siddin ta' dijarom għall darba kienet mizura li ta' tspinta spinta enormi l-dan is suq Tant li f-sena wahda biz kienem miktar minn 600 miljon euro fit-tħul minn dan is settur Sostra dan il-President tal-Federazzjoni għal-Bejija tal-Propietajiet Daglas Solt. Dill-iskema kienet il-katalista biex terġa ġib il-suq tal-propieta fuq bej 2013 u, u 2014 kienem zida ta, ta ta volum ta 700 miljon uh, euro. mumiex uh, Mu uh, li u ma foreign, uh, foreign purchases, ġviri, is-suq barani zdit is 7 miljon biss, locally generated. Fl-2014 is suq tal-propieta daħħal aktar minn biljun u miljun euro, 640 miljun iktar metam qabbel maċċifra ta' s-sena 2013. Iżda din miħiex l-unika miżura li daħlet fiduċja f-suq li għal-bosta s kien staġnat. Dag l-assol t-refera program ta' ċittadinanza b-investiment. dejjem konna n l-gvernijiet passati biex nġibu barra ninja jiexu għawek, jgħa forma uh, ta' eksport, -um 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 um, -e li għetna sport għaw il-propieta, u ma' meta jiexu għaw, u ma' jisaw turisti permanenti. U għetni pieċi li, -li dal-għvernet jifem iktar dal-punt. Anka fis settur tal-kiri u man notati bidlit pozittivi. Dan wara li l-gvern tal-azla li wieħed iħallas taxxa fissa ta' 15% fuq proprjetà li jikri. Fil-waqt li l-gvern se jkollu iżjed ħul, din il-miżura se biex proprjetà li diġà qiegħda fis-suq tkun qed tintuża. Bis-settur miex il-qudiem l-Assoċjazzjoni Maltija l iżviluppaturi u l-Federazzjoni tal-Bejja tal-Proprjetà iffirmaw ftehim bil-għan li jikkollaboraw iżjed jina naħseb il-li umma l-estate agency il-li jistaw jajnuna nil l-miri ta' domanda li ġeja fuqna fil kwalità tal-propieta palissa f Meta kienet jitkellem f'konferenza konferenza fejn dan il-ftejim, il-segretarju parlamentari għal-kompetittivita, Jose Herrera, għalli fizmin li ġej se jitresta għabbozz fil-parlament biex ikun regolati s-settur tal-bejija tal-propieta.